It-traffiku għaddej pass tajjeb ħafna, għaddej b'faċilità kbira, m'hemmx problemi għax-xufiera. Hekk kien qed jiġi deskritt it-traffiku f'diversi nħawi ta' Malta fis-sigħat ta' filgħodu bejn is-7 u 8 waqt il-programm TVAM fuq l-istazzjon tal-Istat. Dan kien li xandar it-tnejn li għadda. Situazzjoni li hija pratikament tajba għax-xufiera għal daqstant għaddej minn dawk li nħawi ma jidhirx li għandu problemi nistgħu ngħidu għaliex hawnhekk jidher illi l-toroq għadhom pjuttost nistgħu ngħidu mhux daqstant traffikużi għal daqstant. Tartar tal-ħabta ta' 8-10 il-preżentatriċi tiddikjara li m'hemmx problemi għas-sewwieqa. M'hemmx problemi għal xufiera minħabba li hija pjuttost kwieta bħalissa f'dawn il-ħinijiet din it-triq. Pratikament l-istess kien il-kummentarju tal-għada tlieta bit-traffiku fil-bypass tal-Imrieħel għaddej pass tajjeb ħafna u b'faċilità kbira. Il-karozzi għaddejjin pass tajjeb ħafna, għaddejjin b'faċilità kbira. L-istess l-erba' 12 ta' Novembru. Għaddejjin b'ritmu tajjeb ħafna ma jidhirx li s'issa hemm konġestjoni. Iżda fejn bdew jidhru l-karozzi, il-vjaġġ forsi twal xi naqra x-xufiera. Għal daqstant wieħed hemmhekk jistenna illi forsi il-vjaġġ tiegħu jista' jkun xi ftit itwal. Dak li kien qed ixandar il-breakfast show tal-istazzjon tal-Istat jikkontrasta mhux ħażin ma' dak li qed jistqarru diversi sewwieqa kemm ma' dan l-istazzjon kif ukoll ma' mezzi tax-xandir oħrajn u l-midja soċjali, b'mod partikolari fuq Facebook.